Kmieni filgħodu wara 3 ijiem mill-mewt ta' Ġesu, Marija Maddalena u Marija oħra telqu mid-dar tagħhom biex iżuru l-qabar ta' Ġesu. Huma xtaqu li issa li għadda kollox huma jieħdu ħsieb il-ġisem ta' Ġesu. Iżda kif waslu, huma xxukjaw ruħhom għaliex il-ġebla l-kbira kienet ġa mneħħija. Xi anġli kienu weqfin ħdejn il-qabar u qalulhom: Ġesu mhuwiex hawnhekk, hu qam. Marija qadet hemm tipprova tifhem x'ġara. Tħawdet u ħasbet li xi ħadd sera il-ġisem ta' Ġesu. Ma kienitx fehmet dak li qalilha l-anġlu. Imbagħad resaq wieħed raġel u staqsija: għaliex qiegħda tibki? X'qiegħda tfittex? Marija li ħasbet li kien il-ġennien qaltlu: jekk kont int li ħadt il-ġisem ta' Ġesu, għidli fejn qedtu biex inġibu lura. Ġesu għajtilha: Marija. U f'daqqa waħda ndunat li hu kien Ġesu. Hi qaltlu: Mgħallem, u niżlet għall-kubtejja ħdejn riġlejh. Kemm ferħet li Ġesu kien veru ħaj. Morru għejdu lil-ħuti, għalilhom Ġesu. Marija daret u telqet tiġri b'kemm kellha saħħa. Veru, Ġesu kien ħaj. Kienet għadha kemm ratu bajnejha stess. Kienet eċitata ħafna u ma felħitx tistenna li tasal u tgħid lid-dixxipli li Ġesu qam tassew mill-mewt. Lura d-dar fejn id-dixxipli kienu magħluqa, Marija daħlet tiġri u tgħajjat: Rajtu, qam tassew, Ġesu huwa ħaj. Id-dixxipli kienu sorpriżi b'dawk li bdew jisimgħu. Xi wħud minnhom telqu jiġru biex jiċċekkjaw. Imma wieħed minnhom kien ftit dubjuż. Tumas ma bedix jemmen dik il-ħaġa tant kbira li tista' sseħħ. U kien iħobbu ħafna lil Ġesu, imma veru li huwa qam mill-mewt. Din ma jistax ikun. Hekk beda jaħseb u qalilhom: Ara, qabel ma nara jdejh u miss bidejja l-marki tal-imsiemer u nqiegħed idi fuq ġenbu, jien ma nemminx. Xi jiem wara, Ġesu der lid-dixxipli li kienu qegħdin fil-kamra ta' fuq. U ma użax il-bieb għax il-kamra kienet imsakra. Id-dixxipli ma setawx jemmnu lil għajnejhom. Dan kien tassew Ġesu. U kien ħaj, u kien wieqaf qudiemhom. Ġesu anke kien magħhom biex tassew jemmnu li hu kien bniedem veru u mhux xi fantażma. Imbagħad Ġesu urihom idejh u qalilhom: Tumas, ejja qiegħed subajk, qiegħed idejk f'ġenbi. Titħawdux imma emmnu, jiena hu. Tumas dar fuq Ġesu u għanqu miegħu b'imħabba kbira. Ġesu kien tassew ħaj. U der lil diversi nies oħra hekk kif il-kelma li hu qam bdiet tinfirex. Bosta nies bdew jemmnu f'dak li ġara. Kienu mistaġba b'dak li seħħ għaliex Ġesu li kien liben ta' Alla kien verament salva lil kulħadd mid-dnub. Kemm hi ħaġa sabiħa li nemmnu wkoll f'dan Ġesu, għax permezz tiegħu aħna dejjem nażlu dak li Alla jrid minna. Aħna wkoll nistgħu nwasslu l-messaġġ ta' Ġesu li hu ħaj, b'dak li nagħmlu u b'dak li ngħidu.